ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fi Frar li għadda in-numru ta' persuni fuq ir-reġistru tal-qgħad kien ta' 2005 persuni. Imqabbel ma' sena ilu, il-qgħad naqas b'aktar minn 760 ruħ, jew b'27.5%. Iċ-ċifri provduti minn Jobs Plus juru kif it-tnaqqis fil-qgħad kien immarkat fl-etajiet u fl-oqsma kollha tas-soċjetà, inkluż fost iż-żgħażagħ. F'din il-kategorija kien hemm tnaqqis ta' aktar minn 1000 ruħ mill-bidla fil-Gvern fl-2013. Fosthom permezz ta' miżuri bħal garanzija żgħażagħ li sa issa naqset in-numru ta' żgħażagħ jirreġistraw b'aktar minn 80%. Iċ-ċifri juru wkoll li mill-bidla fl-amministrazzjoni l-hawn kien hemm tnaqqis ta' aktar minn 1900 persuna f'dawk qiegħda fl-età ta' 45 sena jew akbar. Iċ-ċifri juru tnaqqis qawwi fil-persuni jirreġistraw għax-xogħol f'għawdex, tant li hawnhekk in-nies qiegħda niżlu minn 521 fi Frar tal-2017 għal 182 fi Frar li għadda. Kategoriji oħra meqjusa f'riskju soċjali wkoll urew titjib. Il-persuni b'diżabilità jirreġistraw naqsu għal 286 minn 564 qabel il-bidla fil-Gvern fl-2013. Dan it-tnaqqis bin-nofs seħħ bi-saħħa ta' miżuri ta' inklużjoni u l-infurzar ta' liġijiet favur persuni b'diżabilità. Iċ-ċifri juru li fi 3 snin in-numru ta' dawk ifittxu xogħol niżel minn 6500 għal 2000.